Għal darb'oħra l-Gazzetta Torċa uriet kif ma kien hemm l-ebda żviluppi fil-kwistjoni tal-Patri Dominikan Patri Mark Montebello. Dan hekk kif f'post il-kolonna tant popolari tal-Patri fil-Gazzetta it-Torċa deru l-kliem iċċenżurat għat-tieni ġimgħa. Dan minkejja li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Arċisqof Charles Scicluna avviċina lill-Provinċjal tal-Ordni Dominikana sabiex tinstab soluzzjoni rigward din l-istess ċensura. Patri Mark kien ordnat jiskot lura fit-8 ta' Mejju wara li kritika lill-Knisja f'Malta għall-istrateġija li kienet qed tuża sabiex tiġġieled il-kwistjoni tal-emendi tal-liġi tal-IVF. B'reazzjoni għal din iċ-ċensura kienu bosta li jesprimew l-ħsibijiet tagħhom fosthom Dun George Dalli li waqt il-programm Kalamita iktar kmieni din il-ġimgħa faħħar lil Patri Mark għall-atteġġament tiegħu tul dan iż-żmien diffiċli. Nammira lil Patri Mark ukoll li jobda anke jekk till-ordni bla sens. Huwa kompla jikkritika din id-deċiżjoni hekk kif fi kliemu Patri Mark huwa persuna li jħobb il-Knisja u li jħobb jitkellem qrib il-poplu. X'missabiħa anke il-Knisja tidher li jarġajna monna fil-Medjuevu. Intant, il-Gazzetta Torċa rrapportat li l-Provinċjal Fader Franz Mikallef nhar il-ġimgħa tal-Aruma. Hemmhekk huwa mifhum li jista' jiltaqa' mal-Majjistru tal-Ordni Dominikan Fader Bruno Cadore sabiex jiddiskutu l-kwistjoni taċ-ċensura flimkien mat-teddida li jekk jibqa' ma jobdix mal-ordnijiet li ngħatawlu l-istess Patri jista' jitlef il-Ministeru tas-Saċerdozju.